Bernard Grech, kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech is the new leader. Grech wins. Grech is the Nationalist Party leader. Bernard Grech il-kap il-ġdid. U ma dawn it-titli ddominaw il-faċċati tal-gazzetti tal-ħadd bl-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista tkun l-aħbar ewlenija ta' tmiem il-ġimgħa. Din l-elezzjoni rekord fost it-tesserati ġiet infistra mill-gazzetti bħala l-ewwel pass tal-Partit Nazzjonalista biex jibda jinbena għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. Fl-editorjal, il-gazzetta The Sunday Times of Malta tgħid li l-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista għandu jitrasforma l-partit f'oppożizzjoni formidabbli mingħajr telf ta' ħin, waħda li toffri gvern alternattiv u tkun kapaċi tieħu r-ridni tal-pajjiż tiġi meta tiġi l-elezzjoni ġenerali. Din tista' tasal qabel iż-żmien previst fid-dawl tal-mod maġġel kif qed jiżviluppaw l-iskandli fil-Gvern Laburista flimkien mal-kriżi ekonomika inevitabbli kaġun tal-pandemija COVID-19. L-editur spjega li Bernard Grech jeħtieġ ikollu l-aqwa nies possibbli madwaru fosthom imħuħ żagħżugħa u progressivi biex bi strutturi b'saħħithom il-Partit Nazzjonalista jkun jista' jissaħħaħ fost l-elettorat. Il-gazzetta tal-Mument min-naħa tagħha tgħid li dan kien messaġġ ċar mit-tesserati. Il-Partit Nazzjonalista jrid iħares il quddiem u jrid iwieġeb għal dak li qalu t-tesserati f'din l-elezzjoni. Dan il-partit kapaċi jwettaq pass storiku u jqum għas-sejħa tal-poplu sostna l-editur tal-gazzetta tal-Mument.